Fit-tieni laqgħa tal-Kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament, il-Gvern ressa mozzjoni biex f'dan il-Kumitat jiġu diskussi żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali, wieħed li għażel il-Gvern u ieħor li tagħżel l-Oppożizzjoni. Permezz tal-web tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul, il-Gvern qal li l-proposta li jkun hemm seduta dwar is-suġġett tal-Gvern u d-darba ta' wara jkun hemm seduta bis-suġġett tal-Oppożizzjoni. Għal rimarka min-naħa tal-Oppożizzjoni li trid li dan il-Kumitat jiltaqa' iżjed, id-Deputat Laburista Alex Muscat innota li dan huwa l-aktar kumitat parlamentari jiltaqa' spiss għax jiltaqa' kull ġimgħa. L-Oppożizzjoni resqet mozzjoni sabiex dan il-Kumitat Parlamentari jibda jiltaqa' darbtejn fil-ġimgħa. Il-Gvern qal li dan mhux possibbli għax hemm diversi deputati tal-Gvern li huma wkoll ministri jew segretarji parlamentari u li huma wkoll parti minn kumitati parlamentari oħrajn. Andy Ellul saħaq li l-Gvern irid li l-Kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi ikun wieħed effiċjenti. Dwar il-lista ta' xhieda f'dan il-Kumitat, il-Gvern qal li kull xhud li jitressaq quddiem dan il-Kumitat għandu jingħata ir-raġuni għaliex ikun qed jitressaq. Ġie osservat li l-Gvern m'għandu l-ebda oġġezzjoni biex jitressqu għall-iskrutinju ta' dan il-Kumitat il-85 persuna li hemm elenkati. Fil-laqgħa tal-ħamis, in-naħa tal-Gvern kienet irrappreżentata mid-deputati Andy Ellul, Jonathan Attard, Alex Muscat u Naomi Kakija.